Għaddew 3 ijiem mill-maltempata li letteralment ħasdet pajjiż. Maltempata li fi ftit minuti ħolqot kjas sħiħ ħasdet il-ħajja ta' persuna, karozzi u djar marqa, ħwienet f'postijiet fejn ħakemm l-ilma ġarbu ħsarat, insomma maltempata li ħallit lil kulħadd jitkellem fuqha. Żewġ persuni li żgur mhux se jinsew malajr din l-esperjenza huma Marco Audino u Joen Zammit, li kienu ftit il-bogħod milli jitilfu ħajjithom f'din il-maltempata. Għal Joen Zammit Marco u l-eroj tagħha hekk kif kienu li salva għal darba darbtejn u għamlilha l-kuraġġ. Jiena tajtu it's a reason to live because he had to help me. U jiena I depended on him I'm not alone, so I can do this. If he can do this, I can do this. Qed tifhem kif allura trabbejna hekk is-saħħa, isa saħħa barranija. U no, I'm not going to leave this earth. Joen sostniet li l-ilma kien kważi ġarra, iżda l-fatt li kienet se tħalli żewġ xogħliet żamma ħajja u spera biex tkompli tiġġieled il-kurrenti. Bdejt ngħidlu bambin, jiena min issa mmut illum, jiena rrid imur id-dar, għandi xi tfal jistennewni, min issa nħallihom mingħajr ommhom u qisni qed niġġieled miegħu. But wara kata tmur għajdlu kieku għandu joħodni mhux xorta kien ħajjoħodni. Marco jsostni li dak il-ħin tal-inċident beda jemmen li ħajtu kienet spiċċat u beda jiftakar fil-momenti kollha sbieħ u anqas sbieħ li għadda minnhom matul ħajtu. Bdew jiġu ħafna ħsibijiet, ġast affarijiet differenti, emozzjonijiet anka daħ, pereżempju, kont kienet iġorni l-mod ngħid bis-serjetà tiġili jekk jien ma kif jista' jkun speċi. Wara li kienu salvati minn ħalq il-mewt u anke permezz tal-għaqda l-irrenjat fost dawk preżenti, iż-żewġ vittmi ttieħdu l-isptar. Marco jispjega s-servizz bħala wieħed tajjeb minkejja l-paniku li kien hemm. Pożittiva hija n-nies propja, n-nies li jaħdmu fl-emerġenza, f'dak l-istress kollu understaffed għax ikollok kemm ikollok staff ħaġa b'sitwazzjoni bħal din ma tistax tlaħħaq dejjem ovvjament. Taħt pressure qawwi u xorta jitqulek jittrattawk ta' bniedem mhux ġast isiru jafu x'ismek, jippruvaw jisimgħuk ikellmuk. Żgur li 3 ta' Settembru se tibqa' markata fil-kalendarju ta' dawn iż-żewġ persuni bħala id-data li weldithom mill-ġdid.